Isbuħija ta' Malta rid naqsama ma' ħadd ieħor. Kemm sabiħ, hija aktarx kienet xi ħendil iż-żomm xi anfor ara. Meta jiena bdejt 138 kilos. Bilkemm niflaħ niċċaqlaq. Id-drive li bdejt nagħmel id-dieta kienet għax ma kontx il-leħħaq biex nilbes il-kalzetti għal kemmi xi ħaġa kbira. Min hemmhekk bdejt nimxi kif jagħmlu l-Maltin ta' fin dilgħod tibda d-dieta u tibda timxi. Il-mixi beda joġobni u mbagħad tibda timxi fl-għeliqi, fil-kampanja. U beda joġobni iktar mammur iktar beda joġobni bdejt niskopri iktar Malta. U bdejt nagħmel il-vlogs jiena. U bdew jindoġbu. Hello everybody and welcome to another vlog. Hello everybody. Today it's me, Pier Farrugia. Lord, bdejt bil-kajak. Today I checked the weather forecast and it was sportsman. Mbagħad bdejt naqleb fuq trekking, camping, caving. U għandi naqa' feedback mhux ħażin sewwa. It's much easier and much safer than because there you have to do a little bit of. Jgħidu lek tħobb il-Malt, anti għalfejn tagħmilhom bl-Ingliż. Għax kif jaf kulħadd, YouTube hija pjattaforma internazzjonali. Jiena l-hemm tiegħi li issa jkun jaf kulħadd b'Malta u sbuħija ta' Malta. Hekk barranin qed jaraw il-videos tiegħi u qed japprezzaw bħal kif japprezzaw il-Maltin kemm Malta hija sabiħa, din naqra gżira żgħira, immaġina ġandi 140 video fuqha. Ġifieri kemm postijiet ta' interess hawn Malta sewwa, qabel bl-Ingliż kont issa tmexxi l-messaġġ aħjar. Issa s'intendi meta tmur dal-postijiet lest tirruh hekk għax xewk, di hemm morru xi girfa dar ġdida. Hawnhekk issib ara jekk toqgħod tara hawn. Kull imkien ara dati u engravings, eh? Ġifieri da tista' tqatta' nofs sanart fit-tex ġo fih ara għandek. Għandek engravings antiki? Ejja, ħafna xi dawk is-slaja għan li qasġol blad hekk jidher li huma antiki ħafna sewwa. M'hemmx idejt jew hekk. Dajja qed nara 186 xi ħaġa ara. Imma ma tkunx tista' tarahom sew 1861. Hemm xi post li jibqa' jaffaxxinak hekk li jibqa' tgħidha l-post favorit tiegħi. Bil-kajak naħseb hemm għar il-Munxar li qed sea cave tidħol bih bil-kajak u twil xi 100 metru, jibda isu garaġġ kbir għandek 100 metru, mbagħad toħroġ li titbaxxa u titafax mal-kajak biex toħroġ min-naħa l-oħra. U xi ħaġa appassjonanti. Wieħed aħħar vlogs li għamilt hemm di l-qabża ta' xi metru nofs u jekk taqa' tiġi xi solar nofs qalb il-blat sewwa. U jiena wassal il-messaġġ bil-videos tiegħi. Tistix tgħid, isma, da jiena għandi l-limits tiegħi. Jiena mhux kapaċi naqbiża dil-qabża u jien nibża naqbiża. Isma, jiena jekk naqbeż u weġġa' wan ħajbatu l-familja tiegħi. Jekk immut jew jiġri xi ħaġa m'setax nerġa' niġi. M'għandikx tistħi tgħid isma' jiena da l-limit tiegħi u m'għax naqbżu. Jiena normalment immur ma' tnej oħra. Immur ma' Angelo Caruana li għandu YouTube channel bħal tiegħi. Today it's me Pier Farrugia and Angelo Caruana. U ma' Vince Paka. Today it's me Pier Farrugia and Vince Paka. Ġili mmur mal-partner tiegħi ma' Sharon Randic. What do you think? Did you enjoy? Mm-hmm. It was nice, eh? She did one hell of a job today. Sawa, li dik tiġi l-sponsor sawa, taħsil il-ħwejjeġ, tagħmel li x'nikol, it-tieni time off għax biex nagħmel dal-vlogs naħli ħafna ħin. Jiġri nipprova biċċajt nirringrazzja tal-paċenza li tieħu bija. Jien nemmen li dal-postijiet għandna jkun iktar postijiet ħodor jew bħal parks u hekk. Pereżempju, nemmen ħafna li għandna jkun iktar postijiet fejn bniedem jista' jmur camping u nedukawhom in-nies kif għandhom jagħmlu camping li inti tittibżal post. Jiena nemmen li aħna mhux għandna naħbu l-post, għandna nedukaw in-nies li jmorru fil-post u jibżgħu għalih. M'għandix xi ħaġa li barra tintuża ħafna qisha l-bibja tagħhom. Jgħidula leave no trace. U leave no trace tfisser li inti mort fil-post. U ħallejtu kif sibtu jew kellha aħjar milli sibtu. Jiġifieri jekk inti jew minn fejn passaġġ timxix jolħax xi xu tkisser kullimkien.